Il-PPS irid juri li huwa bilanċjat u mhux bilanċjat. Iżda kif qed jidhru l-affarijiet huwa evidenti il-PPS huwa kontrollat u maħtuf minn Kastilja. Hekk tenna l-editorial ta' The Malta Independent fejn taħarsa lejn id-deċiżjoni li ngħatat mill-qorti fejn ġie konfermat il-PPS wettaq żbilanċ u l-awtorità tax-Xandir ma ħaditx azzjoni fil-konfront tan-nuqqas ta' bilanċ. L-editorial qal l-Istazzjon Nazzjonali m'għandux iħares u jiffavorixxi partit wieħed u ġie sostnut li l-PPS għandu jkun ix-xandar indipendenti li jwassal l-aħbar kif inhi. L-artiklu sokta li l-ebda partit mill-Gvern m'għandu jkollu monopolju fuq l-Istazzjon Nazzjonali u fakkar li l-PPS qed jiffunzjona mit-taxxi tal-poplu Malti Wawċi u għalhekk importanti li jkun hemm bilanċ. L-editur tal-Gazzetta qal li din il-materja tal-imparzjalità ilha għaddejja n-numru ta' xhur u l-Istazzjon Nazzjonali għandu jagħmel mill-aħjar biex jagħmel xogħlu kif suppost u jkun indipendenti. It-tnejn il-Qorti Kostituzzjonali preċeduta mill-Prim Mħallef Market Kuti u l-Imħallef Giannino Caruana De Maio u Anthony Allul mhux biss ikkonfermat sentenza tal-Prim Awla tal-Qorti Ċivili li kienet laqet it-talba tal-Partit Nazzjonalista u ddikjarat l-awtorità tax-Xandir naqset milli tassigura li tinżamm imparzjalità dwar ħwejjeġ ta' kontroversja politika imma żiedet il-ħlas ta' danni minn 1500 euro għal 5000 euro. Ġiet ikkonfermata wkoll l-awtorità tax-Xandir ma ġietx bħeffa meta x-Xandir Nazzjonali għal żmien konsiderevoli naqas li jobdi l-ordni tiegħu fil-każ tax-Xandira dwar il-flyover tal-Marza.